Iż-żgħażagħ għaddejjin ġmielhom bil-kampanja pożittiva u mimlija enerġija tagħhom Next 5 fil-fatt bdew il-jum tas-Sibt fil-pjazza ta' Ħaż Żebbuġ fejn iltaqgħu ma' żgħażagħ oħra bħalhom u anke residenti tal-lokalità. Fost l-oħrajn f'din it-tieni attività magħrufa bħala Action Day tal-Forum żgħażagħ Laburisti, iż-żgħażagħ qasmu l-manifest tal-kampanja elettorali tal-Partit Laburista li ġie approvat il-ġimgħa waqt il-Konferenza Ġenerali Straordinarja tal-Partit Laburista. Atmosfera naqra ħajja, Dalgħodu dit-tieni Action Day l-ewwel darba konna raħal ġdid u issa llum qegħdin ġo Ħaż Żebbuġ hawnhekk. Le, kien hawn il-kandidati wkoll, jiġifieri kellhom iċ-ċans li jiltaqgħu mal-konsistwenti tagħhom u bażikament jispjegawlhom anke aktar il-proposti fid-dettall. Iżda mhux biss tkellmu ma' kull min iltaqgħu fuq fuljetti li jiffukaw fuq il-wedi mwettqa minn Gvern Laburista fl-aħħar 4 snin, wedi li benefikaw minnhom kull ċittadin Malti u Awċi. Jien li nieħu gost ħafna bil-Forum żgħażagħ Laburista u bil-Partit in ġenerali huwa li żgħażagħ dejjem qiegħed fiċ-ċentru tal-ħidma tagħhom bekk jekk aħna għandna forsi xi proposti li rridu nies huwa faċli għalina biex nagħmlu dak il-kuntatt. Naħseb li żgħażagħ huma importanti ħafna, għandhom ħafna xi joffru u għalhekk dan il-kuntatt huwa importanti.